Aktar dwar il-każ ta' korruzzjoni fix-xiri taż-żejt mill-Lena Malta. Sa issa l-Prim Ministru qal biss li ma jiftakarx il qatt kien infurmat bil-commissions li kienet jirċievi Frank Sammut fuq €1,000,000 żejt li pajjiżna jonfoq kuljum. Waqt il-programm tiegħek f'Santa Luċija, Joseph Muscat qal li b'dawn it-tweġibiet tiegħu il-Prim Ministru aktar ħoloq dubji milli serraħ l-imħuħ. Llum kif wieġeb iktar ħoloq dubji milli ta' tweġibiet. Nar il-ġimgħa li għadda Joseph Muscat staqsa lill-Prim Ministru jekk ippubblikax ir-rapporti kollha tal-Lena Malta dwar il-ġenerazzjoni tal-enerġija. Għall-ewwel il-Prim Ministru qal li jippubblika r-rapporti kollha, imbagħad l-għada qal li l-Gvern nesa jippubblika r-rapport li kienet jissuġġerixxi li Malta tmur għall-gass. U issa l-erba' filgħodu ħareġ verżjoni oħra. Qalu li qal il-ġurnalisti li sabu xi rapport ieħor illi ma kienx ippubblika, imma lejla nerġa' nsaqsih jien ta' żgur li ppubblikajt kollox. Joseph Muscat qal li fil-qasam tal-enerġija dan il-Gvern ma tfadallu ebda kredibilità. Irrimarka li l-Gvern Malti aċċetta li jħallas €600,000 lill-isqallin bħala kumpens ambjentali biex joħroġ il-permess għall-interconnector. Dan kien ibbaġitjat, il-Gvern kien qiegħed ibassar illi ħajkonna noħorġu dawk il-flus, minn fejn ħajjoħorġu? Qegħdin fil-budget tal-Lena Malta, qegħdin fil-budget ġenerali tal-Gvern, il-punt mhux hekk għandhom xi tħallsu jew le, għandna bżonnu issa. Tkellem dwar il-ġustizzja u qal li dan huwa qasam li għandu bżonn riformi kbar. Il-qorti għal Joseph Muscat mhux qiegħda hemm għall-imħalfin jew għall-avukati, imma għan-nies biex issir ġustizzja magħhom. Għalhekk wasal iż-żmien li terġa' tiddaħħal iċ-ċertezza u l-fiduċja li jinnistilfu fil-qrati qal il-mexxej Laburista. Dwar il-pensjonijiet fil-waqt li Joseph Muscat qal li gvern ġdid huwa kommess li ma jżidx l-età tal-pensjoni, qal ukoll li biex jiġu ffinanzjati l-pensjonijiet jeħtieġ li aktar nies ikollhom impjieg. Għalhekk li gvern ġdid se jkun qed joffri childcare centers b'xejn bilan li aktar nisa jerġgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Temi oħra li ġew trattati matul il-programm kienu l-qasam tad-diżabilità u l-anzjani.